It-tagħrif permezz tal-ġurnaliżmu huwa wieħed mis-servizzi li jridu jibqgħu jingħataw f'dawn iż-żminijiet. Ix-xandiriet fuq Facebook biex wieħed ikun jista' isegwi saru komuni ħafna. Iżda l-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-liġi mar pass ieħor meta organizza l-ewwel konferenza tal-aħbarijiet fejn il-ġurnalisti setgħu anki jistaqsu mill-uffiċċju tagħhom. Aħna stess ridna nkunu ta' eżempju u norganizzaw din konferenza stampa mingħajr il-bżonn illi persuni oħra li għandhom bżonn jagħmlu xogħolhom illi jiġu hawnhekk magħna permezz din il-konferenza stampa ma jistgħu isegwu u anke jipparteċipaw f'din il-konferenza stampa mid-dar tagħhom jew inkella mill-uffiċini tagħhom. Tkellimna ma' Rebecca Buttigieg, il-kelliema tal-istess Ministeru, li spjegat kif ħadem il-Ministeru għall-Intern biex il-ġurnalisti setgħu jkunu parteċipi minn djarhom. Għalhekk illum organizzajna l-ewwel konferenza tal-aħbarijiet virtwali fejn il-ġurnalisti setgħu jidħlu jsegwu l-konferenza tal-aħbarijiet mill-uffiċċju tagħhom jew minn djarhom u jsaqsu l-mistoqsijiet permezz ta' funzjoni li tissejjaħ raise hand fejn imbagħad bejna nieħdu il-mistoqsijiet wieħed. B'sistemi bħal dawn il-midja tkompli bis-servizz tagħha f'dan iż-żmien ta' sfida u ċertu xogħol li forsi anke m'għandux x'jaqsam mal-COVID-19 ikun jista' jibqa' għaddej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.